Il-Gvern irid li d-diskussjoni dwar it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi dwar il-protezzjoni tal-embrjuni tintemm fis-seduta ta' nhar it-tlieta li ġej bil-vot fuq it-tieni qari mistenni jittieħed fit-23 ta' Mejju. Il-Gvern irid ukoll li wara li tgħaddi għal stadju ta' kumitat din il-liġi tingħalaq mill-istadji kollha sa meta l-Parlament jaġġorna l-vaganzi tas-sajf fl-4 ta' Lulju jew f'data li jaqblu fuq għaż-żewġ naħat tal-Kamra. Dan ħareġ minn dikjarazzjonijiet li qalu d-Deputat Prim Ministru Chris Fern u l-Wib tal-Gvern Byron Camilleri waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari dwar ix-xogħol tal-Kamra li ltaqa' l-erba' filgħaxija. Sabiex id-diskussjoni dwar it-tieni qari tal-abbozz tkun tista' tingħalaq nhar it-tlieta li ġej, il-Parlament se jkun iltaqa' f'żewġ seduti itwal mis-soltu l-erba' u nhar it-tnejn illi ġej biż-żewġ seduti jdumu bejn l-erba' u d-9:09 ta' filgħaxija. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fern għamel referenza għal komunikat tal-President Marie-Louise Colero Preca dwar dan l-abbozz u qal li d-dibattitu dwar dan l-abbozz diġà huwa wieħed wiesa' iżda qal li biex id-diskussjoni tkompli titwessa' diskussjoni fi stadju ta' kumitat se ssir fil-plenarja f'ħin differenti mix-xogħol normali tal-Kamra. Matul l-istess laqgħa ntlaħaq qbil li jsiru żewġ seduti oħra speċjali, seduta nhar il-ħamis 24 ta' Mejju dedikata għax-xogħol tal-Gvern u oħra l-ħamis 31 ta' Mejju li se tkun iddedikata għax-xogħol tal-Oppożizzjoni.